Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 11-il xahar tas-sena li għaddiet il-wasliet ta' turisti f'Malta laħqu kważi 2,200,000, żieda ta' kważi 300,000 turist jew 16% meta mqabbel mal-istess xhur tas-sena ta' qabel. L-istatistika turi wkoll li l-ammont tal-jieli li t-turisti qattaw f'pajjiżna qabeż il-15.7 miljuni, żieda ta' 10% jew 1.4 miljun lejla aktar meta mqabbel mal-istess xhur tal-2016. Iż-żieda tat-turisti fil-Gżejjer Maltin waslet ukoll għal żieda fl-infiq, tant li fl-ewwel 11-il xahar ħallew fl-ekonomija Maltija kważi 2 biljun euro, żieda ta' aktar minn 13% jew 200 miljun euro. B'reazzjoni għal dawn ir-riżultati, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġija qal li huwa ċar li d-diversi inizjattivi li qed tieħu l-awtorità qed iħallu riżultati mixtieqa. Iċ-Chairman tal-istess awtorità, Gavin Gulija, attribwixxa dawn ir-riżultati għal fatt li Malta tkun promossa bħala destinazzjoni ideali għas-sena sħiħa, mimlija attrazzjonijiet b'enfasi fuq it-temp sabiħ, il-kultura diversifikata u snin ta' storja affaxxinanti. Diġà nafu illi ħankomplu nikbru naturalment anki bis-saħħa ta' palkijiet oħrajn li qegħdin jitwettqu ġewwa pajjiżna din hija s-sena tal-Belt Kapitali tagħna, il-Belt Kapitali tal-Kultura tal-Ewropa, li ċertament se servina ta' aktar viżibilità għal pajjiżna u dan naturalment ikompli jgħin sabiex Malta tidher aktar mat-turisti u jitħajru jiġu għat-top tara ġo pajjiżna. Il-Ministru responsabbli mit-Turiżmu Dr. Konrad Mizzi qal li dawn il-kisbiet huma riżultat ta' viżjoni li kienet possibbli grazzi għal kontinwità politika.